Kien 13 ta' Awwissu 2010, jumejn biss qabel il-festa titolari ta' Santa Marija li għattant għal-qalb il-Mostin. Tinstema' splużjoni fil-Kamra tan-Nar tas-Soċjetà 15 ta' Awwissu. Splużjoni li taħsad il-ħajja tal-Mosti Mario Demek u titfa' komunità sħiħa fluttu fil-mument li fih suppost kienu qegħdin jiċċelebraw. Mument li baqa' f'moħħ il-membri ta' din is-soċjetà, iżda li anke b'rispett lejn Mario Demek innifsu ma setgħux jibqgħu imwaħħlin miegħu. Kellhom id-dmir li jerġgħu jibdew it-triq diffiċli lejn in-normalità biex qada pitada jkunu jistgħu jerġgħu jipproduċu n-nar li huwa tant tal-qalbhom. Illum, sentejn wara, il-kumpless reġa' nbena. One News żar dan il-kumpless qabel ma l-ħadd jinfetaħ għall pubbliku ġenerali biex kulħadd ikun jista' jara x-xogħol illi sar. L-uffiċjal għal relazzjonijiet pubbliċi tal-Għaqda Pier Pizzuto fakkarna li apparti l-istatwa ta' Santa Marija li baqgħet intatta minkejja l-esplużjoni, il-bqija kollox kien inqered. Għaldaqstant reġa' nbena kollox mill-ġdid. Spjega kif reġgħet inbniet il-blastrum, il-maħżen fejn tinżamm kemm il-materja prima bħal splussiv kif ukoll ix-xogħol illi jkun lest. Hawnhekk ittieħdu l-prekawzjonijiet kollha fosthom ħajdoblu u soqfa apposta fejn f'dan il-post tan-nar issa jeżistu l-aktar sistemi avvanzati li hawn f'Malta. Meta konna hemmhekk innutajna li kemm it-taqsimiet tal-blastrum u anke l-erba' kmamar l-oħra fejn jinħadem ix-xogħol ingħataw ismijiet skont tifħiriet differenti li Santa Marija kif insubuhom fil-litanija. Pier spjegalna li apparti x-xogħol minn membri dan kollu ma kienx ikun possibbli mingħajr il-ħafna donazzjonijiet. Ħafna donaturi li tawna flus, ħafna donaturi li tawna x-xogħol, ħafna nies mill-Mosta, ħafna nies mhux mill-Mosta, ħafna nies minn barra, kulħadd tas-sem tiegħu biex reġgħet inbniet dil-kamra. Issa għad fadal biss l-aħħar proġetti biex il-post jitlesta fejn imbagħad is-soċjetà tapplika l-permessi neċessarji ħalli tkun tista' terġa' tipproduċi l-logħob tan-nar. Għalhekk meta l-post huwa kważi lest imma fl-istess ħin fih m'għandux materjal perikolus, is-soċjetà ħasbet li tistieden lill-pubbliku biex iżuru matul il-jum tal-Ħadd f'sens ta' ringrazzjament u tkomplija. Għalhekk aħna qed nistiednu n-nies kollha li huma dilettanti tan-nar, kull minn kull minn taxa donazzjoni, il-Mostin kollha, il-pubbliku in ġenerali biex għada jiġu għal l-Open Day li qed nagħmlu biex kulħadd jara x-xogħol u l-progress li sar f'dil-kamra.